Wieħed mill-prinċipji li ilu għal qalb il-kontestant għal kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela huwa dak li kulħadd jieħu l-ħlas għal xogħlu b'mod dinjitus. Għal dan waqt il-programm Stat ta' Fatt it-tlieta filgħaxija fejn spjega li r-realtà tal-lum tinkludi nies li jagħmlu l-istess xogħol iżda għax huma impjegati ma' kumpanija differenti qegħdin jingħataw ħlas differenti u li din hija forma ta' inġustizzja. Dik hija r-realtà li għandna llum. Hija realtà għaliex instabet toqba legali ħansejħilha hekk illi jekk għalkemm qegħdin fuq l-istess lan tax-xogħol, fuq l-istess post tax-xogħol, qed nagħmlu l-istess xogħol. Imma inti impjegat ma' employer B u jiena impjegat ma' employer A, allura l-prinċipju ta' ħlas indaqs għal xogħol ta' valur ugwali ma jeżistix. Dik hija inġustizzja. Id-deputat Laburista spjega kif din mhix xi ħaġa li tiġi indirizzata mill-lum għal għada, iżda hija xi ħaġa li tista' ssir permezz ta' bidla żgħira fil-liġi tax-xogħol. Huwa qal ukoll li jekk jingħata l-fiduċja u jkun elett mhux ħajkun qed idum wisq biex jagħmel din il-bidla għaliex verament jemmen f'dan il-prinċipju. Dr. Abela temm jgħid li llum għandna ekonomija b'saħħitha fejn qed jiġi ġenerat il-ġid u dan għandu jitgawda minn kulħadd biex verament inkomplu nkunu partit li nemmnu fil-ġustizzja soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.